Il-Parlament Ewropew vvota b'mod qawwi favur Malta u adotta riżoluzzjoni li fi klim sempliċi esprimiet tħassib dwar l-impunità li nagħtat pajjiżna l persun li kienu qrib l-amministrazzjoni tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Inkluż Muscat innifsu l-eks Chief of Staff tiegħu Kembri u l-eks deputat Mexxej Laburista u eks Ministru tat u l-Enerġija Konrad Mizzi. Resolution as a whole, roll call vote, the vote is open. The vote is closed. Adopted. Ak li ġara fil-Parlament Ewropew et jitqis bħala pozizjoni ibsa ferm u turi kif l-Europa tamil minn kollox biex t-defendi s-saltna ta' dritt f-pajizna u t-attakka l-korruzzjoni. Minn 519 vote, 564 minnom kienu favur, fil li 10 kienu kontra, inklus l-erba membri parlamentari Ewropej laburisti li spiċaw izolati fost il-grup ta' Homestess il tie tiħet wara li delegazzjoni tal-Kumitat Libe kien ippubblika rapport dwar il-Gvern Malti u sa li hemm bżonn ta' passi seri firigward tal-impunità. Wara dan il-vot il-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Kaza fakkar kif fl aħħar ħames snin meta ġiet assassinata l-ġurnalista dafni Karwana Galizja, il-Parlament Ewropew ra kontinwità ta' impunità u li huwa evidenti li bil-vot meħud jidher il li qed jitilfu l fil-Gvern tal-Lejber u il li differenza ċara bejn dak li jieti weħet il-gvern u rizultati miksuba. Dan kif il-parlament wassal l-allarm tijaw rigward il-nuqas ta' progress fl sfont tal korruzzjoni u l ta' flus li l-ġurnalista Defni Karwana Galizja kienet t-investiga fil-jiem metan atlet. Investigazzjonijiet dwar persuni ripso u l-kuruturi ta' Kastilja. David Kazan li fil waqti li l-Parlament Ewropew jirrikonoxxi li l, l ezekaturin abdu. Il-Parlament tibat ċar ta' ġustizja fil-konfront ta' politiċi u l-irwol il-li wassal għall-assassinju ta' Defni Karwana Galizja.